Wara t-tnedija tal-Skills Card għal ħaddiema fis-settur tal-kostruzzjoni f'Ġunju li għadda, iktar minn 500 ħaddiema attendew għal korsijiet tas-saħħa u s-sigurtà bħala l-ewwel pass biex jakkwistaw din il-kard. Fil-fatt, Charles Buħaġġar, chairman tal-BICC, il-Building Industry Consultative Council, qal li diġà hemm għexieren ta' ħaddiema li għandhom din il-kard li talpoġġja l-ħiliet tagħhom. Buħaġġar spjega kif it-tentattiv tal-Skills Card bħalissa qed ikopri 4 snajja fil-qasam tal-kostruzzjoni. Aħna s-snajja noġu cards fihom huwa il-bajjat, huwa it-tajler, huwa l-assistant electrician u l-plumber u huma daw li qegħdin jiġu ċertifikati. Ġifieri eventwalment għandna 107 trades u professions fil-kostruzzjoni kollha u nkunu dun nkopruhom kollha, però għaddej minn perjodu ta' prova, trial period bħalissa u għażilna daw l-4 trades biex nibdew bihom. Spjega wkoll ir-raġuni ewlenija li il-BICC għażlet lil dawn is-snajja biex ikunu l-ewwel li jiksbu din il-kard. Dawk huma skills li m'għandekx bżonn ċertifikat għalihom biex inti tipprattikhom ma' Malta u allura m'hemmx jiddistingwi persuna minn oħra. Ġifieri jekk persuna ta' ċertu kapaċitajiet u persuna għandha inqas kapaċità, it-tnejn sejħulhom bajjada. M'hemmx bajjat aħjar bajjat inqas tajjeb jew whatever. Ġifieri u l-skill card ħjamel di. L-skill card toħroġ fuq diversi livelli u skont il-level tal-skill card juru kapaċità li inti għandek. Kull min ikun preżenti fuq sit ta' kostruzzjoni se jkollu bżonn juri l-skills card, mhux biss biex jiġġustifika l-kapaċitajiet tiegħu, iżda anke biex tkun assigurata s-saħħa u s-sigurtà fuq is-sit u biex ikunu evitati l-inċidenti. Għalhekk il-kard se tingħata anke lil min huwa apprentistat ma' xi kumpanija jew min għadu qed jistudja xi sena fil-kostruzzjoni. Wara tispiċċa un apprentistat u allura inti ta' fis-sena però m'għandekx esperjenza, tkun operative għandek kart ieħor, kart livell aktar għoli. Meta mbagħad tagħmel l-isna esperjenza tapplika għal kard li jindika l-esperjenza tiegħek u allura hemmhekk tista' tagħmel proċess biex inti l-kart tiegħek tapgradjah u mbagħad tista' wkoll tagħmel pass quddiem wara 6 snin fejn tapplika għal technician card, kard fil-livell ta' technician. Hemm kard ieħor li aħna noħorġu l professional card, però dak huwa għal min għandu degree. Għalkemm l-Skills Card għalissa hija sinonima ma' dan il-qasam Buħaġġar qal li setturi oħra diġà qed juru interess. Kellmuna t-turiżmu li jixtiequ jdaħluha fis-sitt tat-turiżmu biex ikopru trades tagħhom u kellmuna wkoll tal-heritage. Jixtiequ anke fejn jitlu restawr tal-biniet ngħidu issa restawr ta' fit oħrajn. Ukoll ikollhom din il-kart li tiddistingwi u tagħti ċertifikat il min kapaċi jagħmel dak ix-xogħol.